Xokkanti. Hekk biss wieħed jista' jiddeskrivi s-sitwazzjoni fejn xejn inqas minn 6 ministri tal-Kabinett kienu involuti fi skandi differenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-Prim Ministru Muscat tilef kull awtorità morali. Xokkanti hu. Skandalus illi jkollok 6 ministri involuti f'skandli serji. Skandli serji illi ixxukjaw lin-nies u wieħed ar mill-ieħor. Din turi illi aħna immexxin minn gvern illi huwa moralment korrott. Il-Prim Ministru tagħna llum għandu awtorità politika imma tilef l-awtorità morali tiegħu. Dik hija s-sitwazzjoni. Matul id-diskors tiegħu Simon Busuttil sema diversi każi f'dawn l-aħħar 20 xahar li involvew id-deputat laburista Luciano Busuttil u l-Ministri Helena Dalli, Owen Bonnici, Konrad Mizzi, Joe Mizzi, Chris Cardona u Manuel Mallija. Dan kollha huma indikazzjoni ta' gvern li hu moralment korrott. L-imġiba ta' numru ta' deputati u ministri tal-gvern kienet wieħed mit-tliet temi tad-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni fil-Parlament bit-tweġiba għad-diskors tal-Baġit. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar kif fil-fema tal-Oppożizzjoni il-ġid mhux qed jitqassam b'mod ġust u kif il-gvern qed jaħbi u mhux qed jagħti stampa sħiħa dwar l-ekonomija. U fakkar kif id-dejn pubbliku fl-aħħar sena kellu l-ikbar żieda f'dawn l-aħħar 10 snin. It-tnaqqis qawwi fl-esportazzjoni u produzzjoni industrijali kif ukoll it-tnaqqis fil-beħ mill-ħwienet. Simon Busuttil tenna li fil-waqt li hu tajjeb li l-qatt niżel min-naħa l-oħra mhux qed jingħad kif il-gvern daħħal aktar minn 4400 persuna miegħu u n-nefqa fil-pagi u benefiċċji ta' dawn l-eluf żdiedet b'36 miljun euro f'sena waħda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li hu mhux sejwiet klientelizmu u nepotiżmu, il-politika tiegħu u l-arma tiegħu il-onestà. Din mhix il-politika tagħna, mhix il-politika tal-Oppożizzjoni, mhix il-politika tal-Partit Nazzjonalista, il-politika tal-Partit Nazzjonalista hija il-politika tal-onestà. Kien Xwiereb, Net News.